Għal sena sħiħa, ommu tifel li tnejn ibatu minn kundizzjonijiet partikolari tas-saħħa ilhom jgħixu ġo dan il-garaxx, fid-dlam mingħajr servizz ta' ilma u lanqas elettriku. Imbikma u brida kbira li tejjeb il-kundizzjoni tal-għejxien ta' bina, l-om fetħet qalba. Kif spiċċajt hawnhekk inti tgħix ġo dan il-garaxx? Mela jien kont miż-żewġa, separat minn mar-raġel, mort tant ommi u missieru mirċeċettani. Għabdu bħal depression u mirċeċetta t-tifel. It-tifel li bad bl-ADHD jew l-mistura risparidon 0.5 ml kull jum. L-ewwel ħaġa biex tikri għandek il-fuq minn 700-800 jien ma nistax naffordjahom. It-tabib qalli tiegħi biex ma naħdimx għax jiena għadem id-depression l-istess ma stajtx fejn kont naħdem qabel kont inkiser ħafna affarijiet u l-imgħallem kellu jkeċċini, prattikalment it-tabib qalli li inti m'intix tajba. F'dan il-garaxx mudlam u mdus din il-familja ta' tnejn lanqas għandha fejn tista' tagħmel il-bżonnijiet tagħha jew tinħasel. Anzi minflok jgħixu f'post b'nuqqas ta' arja u fejn fil-ftit minuti li domna ġo dan il-garaxx deru wkoll il-wirdien tilajn mal-ħitan. Mela tajli ġo l-barmil, nitfalu l-ilma it-tifel speċjal tojlit normalna, it-tifel meta taqbżu barma bħal kulħadd. Inħalli jagħmel fil-barmil ma jimma mhix. Jien nibqa' nżomm u nispiċċa l-isptar bil-pirmli u bl-affarijiet. Bħala dawl, x'tagħmlu hawnhekk? Għandi lampa, nużaħħa, niċċarġaħħa fejn insib fil-għodu pereżempju, hekk ta' prattikalment. Mobiles ma jqbadlix reception xejn. Tkellmet ukoll dwar il-problemi ta' saħħa li qegħdin ikidduha. Millux tħart l-isptar jiena ħabba l-musrana, stalx nitli l-musrana għax ma kellix fejn għamiltu li affarijiet minn daw. Għaddejt minn ħafna, prattikalment ġieli l-qatt fil-karozza wkoll fi żmien is-sajf, ma kellix. Mhux normali mara ta' 30 sena laqas tuħu baħar it-tifel m'għandix fejn tlestilu biex jinħasel biex ibiddel, tihomx ħajti ngħix ħajja bla sens, prattikalment bla sens. Għalfejn ma toħroġ taħdem issib xogħol u tkun tista' tmantni lilek innifsek u t-tifel? Mela, ma noħroġ naħdem. Umma li l-nifsu it-tifel, għaparti li naħdem minn problemi ta' saħħa u koll, jien rrid imur l-isptar għandi darba fil-ġimgħa darbtej fil-ġimgħa jew fil-15 ġieli imur l-isptar bit-tifel, nġri bih, iċempru li mill-iskola x-tifel jgħidulhom li jrid jorqod u ma jqomx, għandi ħafna ġiri sptarijiet, psikjatra, psychologist, so ma nistax min ħajħadmek. Spjegat kif għaddiet minn ħafna. Provajt nfittex ħafna jnuna morġu shelter il-belt, it-tifel prattikalment kif taħar rrit jaqbiż li mġu l-gallerija, ma rridx iżommu li hemmhekk u minn kienet imexxini qalt li inti qalt li ma tistax tmorġu shelters iktar. Għax dat tifel prattikalment beda jfittex il-gallerija biex jipprova jaqbeż. Ġod il-gallerija x'ma rridx joqgħod man-nies. Qalet li f'dan il-post fejn jgħixu saħansitra marru l-awtoritajiet. Ġew tal-housing ġew 3 darbiet jieħdu r-ritratti jaraw fejn noqgħod, ġew is-social workers, ġrejt għand ħafna, ma jgħiduli ma tista' tagħmel xejn, m'għandniex għajnuna x'nagħtuk. L-om qalet li fil-għaxija tibża tagħlaq għajn m'għajn, jekk Alla ħares qatt jiġri xi ħaġa ta' emerġenza ħadd ma jkun jaf x'sar minnhom.